Nifs qawwi għal Kumitat tal-Każin Soċjetà Sant'Andrija u l-Komunità ta' Ħallija wara li ġie konkluż il-proċess ta' xiri ta' din is-sede li kienet f'riskju ta' żgumbrament. Is-Segretarju tal-Każin tas-Soċjetà, l-Avukat Peter Fenech, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għax-xiri tas-sede fil-qalba tal-lokal. Ġurnata importanti għal Każin Soċjetà Sant'Andrija ta' Ħallija li l waqfa mill-1880 meta llum sirna sidin tal-Każin tagħna. Nieħu din l-opportunità sabiex nirringrazzja lill-Ministeru tal-Kultura għall-inizjattiva li ħa sabiex dawn il-każini jibqgħu jagħtu dak is-servizz lis-soċjetà tal-irħula tagħhom u ta' madwarhom. Bektelu għal 10 numru ta' sede ta' soċjetajiet mużikali li l-Gvern ikkonkluda b'mod definittiv il-proċess ta' xiri tagħhom. Fl-istess waqt hemm żewġ proprjetajiet oħra li l-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali permezz tal-Kunsill Malti għall-Arti jinsab f'konvenju ma' sidien privati tagħhom. Is-sede tal-Banda San Gejtanu tal-Ħamrun u s-sede tal-Banda ta' 12 Mej ta' Ħażebuġ. Is-sede tas-Soċjetà Sant'Andrija ta' Ħallija ġiet akkwistata b'investiment totali ta' 3,600,000 euro. B'kollox il-Gvern huwa mistenni jinvesti total ta' 19 miljun euro, meta wieħed iqis l-ammont li diġà ġie investit fl-akkwist tal-10 proprjetajiet u l-ammont li jrid jinħareġ meta wieħed iqis iż-żewġ proprjetajiet l-oħra li għad irid isir kuntratt finali dwarhom. Dawn it-total ta' 12 soċjetà kollha kienu f'riskju serju ħafna ta' żgumbrament minħabba sitwazzjoni legali marbuta mal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995. Il-Ministru Owen Bonnici qal li s-soċjetajiet mużikali fl-irħula u bliet għandhom rwol kruċjali fit-trawwim tal-iżvilupp kulturali u l-progress soċjali fost il-familji u qal li ħafna drabi huma dawn il-persuni attivisti fih dan is-soċjetajiet mużikali li jixprunaw l-inizjattivi li jippromuovu l-arti, l-edukazzjoni, il-konservazzjoni ambjentali u l-ġid soċjali fid-diversi komunitajiet.